Il-Kabinett tal-Ministri approva skema biex isir ġustizzja ma' aktar ħaddiema. Meta kienet jitkellem fiż-Żejtun jumejn qabel tintemm il-kampanja elettorali brabta mal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, il-Prim Ministru mix-xejn Laburista Joseph Muscat spjega li proċess li ilu għaddej madwar sena ikkonkluda li dawn il-ħaddiema ħaqhom ukoll li jibbenefikaw minn skemi ta' dan it-tip li huma possibbli għaliex il-pajjiż għandu surplus. U dimmijiet ta' nies li nġabru biex jisimgħu il-messaġġ tiegħu fiż-Żejtun, il-Prim Ministru tkellem dwar il-bidla pożittiva li saret fil-pajjiż. Fakkar kif jekk 7 snin ilu kont tistaqsi lil poplu x'kienet il-prijorità tiegħu kien jgħidlek ix-xogħol u l-kontijiet tal-enerġija. Iżda llum innota li għandna statistika rekord ta' nies jaħdmu u fost l-orħos kontijiet fl-Ewropa. Dħalna fil-gvern kellna wirt tal-ola kontijiet fl-Ewropa kollha, konna nħallsu iktar kontijiet għolja mill-Ġermaniżi, mill-Franċiżi, kull ġens ieħor tal-Ewropa. Illum il-Kummissjoni Ewropea ħarġet statistika u qalet iswed fuq l-abjad illi l-Maltin issa qed iħallsu ir-raba l-inqas kontijiet fl-Ewropa kollha. Dawn il-bidliet pożittivi setgħu jseħħu għaliex il-poplu wera fiduċja fi Gvern Laburista. Għal-bidla bħal din, jiġifieri biex jorħsu l-kontijiet għal kulħadd, il-Prim Ministru stenna għaqda nazzjonali, iżda minflok mill-Oppożizzjoni sab biss ostakli. Li kien għal ħaddieħor għadna l-ola, u mhux għadna l-ola bil-kontijiet li kellna. Għadna l-ola b'kontijiet li kienu ħajżdiedu darba, darbtejn, 3 niggarantilkom, fis-sena kienu jkollhom iżidu l-kontijiet. 4 tiem qabel il-poplu joħroġ jivvota l-Prim Ministru innota li Adrian Deli għandu qudiemu l-ewwel test elettorali. Test li għalih ilu xahar jikkampanja b'negattività. B'differenza l-Partit Laburista bħalma għamel fil-passat mexxa kampanja pożittiva bi proposti u ideat biex ikompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u Għawċin. Ħaddiema erġgħu kunu miegħi. Self-employed erġgħu kunu miegħi. Żgħażagħ erġgħu kunu miegħi. Pensjonanti erġgħu kunu miegħi biex flimkien nuru li verament Malta hija f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.